Il-Partit Nazzjonalista jrid li s-soċjetà ta' għada, partikolarment fejn jidħlu interventi mediċi tkun soċjetà aħjar minn tal-lum. Eks qal id-deputat Stephen Spiteri f'intervista illi ta' lil dan l-istazzjon. Aħna ivvotajna iva għaliex l-ewwel net ressaqna l-emendi tagħna stess li ġew aċċettati u nemmnu fihom aħna l-emendi. Xtaqna għamilna aħjar, però aħna m'għandniex il-maġġoranza li għandu l-gvern biex naddu kull liġi romblu jew inkella naddu kull liġi kif irriduha. Però aħna sodisfatti għaliex għamilna dak kollu li stajna biex is-soċjetà ta' għada fejn jidħlu dawn il-proċessi, fejn tidħol dan l-intervent mediku tkun soċjetà aħjar milli seta tkun bil-liġi li ppreżenta l-gvern qabel fuq il-mejda tal-Kamra. F'nofs din il-ġimgħa liġi tal-IVF bl-emendi l-ġodda li saru għaddiet b'66 vot favur u 3 voti kontra. Il-kellem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri qal li wara l-emendi li tressqu min-naħa tal-Gvern, il-Partit Nazzjonalista għamel konsultazzjoni wiesa kemm ma' professjonisti kif ukoll ma' familji u persuni li jixtiequ li jkollhom it-tfal bl-IVF u ressaq l-emendi tiegħu għal din il-liġi. Iffurmajna emendi li ħassejna li ħajkunu bżonjużi sabiex din il-liġi tkun aħjar. Tkun aħjar f'sens kemm illi tilqa' x-xewqat ta' dawk li jridu jsiru ġenitur kif ukoll tibqa' tipproteġi l-ħajja umana sa mill-bidu l-embryon. Il-Partit Nazzjonalista enfasizza li f'din il-liġi l-ġdida ikun hemm l-Embryo Protection Act, liġi ta' prinċipju li tkompli tħares il-ħajja sa mill-bidu. Kien għalhekk l-Oppożizzjoni resqet emendi li l-Gvern aċċetta fi stadju ta' kumitat. Stephen Spiteri qal li l-Oppożizzjoni ħasset li l-protokoll li jirregola id-diversi proċessi tal-IVF għandu jkun marbut ma' avviż legali. Avviż legali ħalli kull darba li jkun hemm xi forma ta' tibdil mill-awtorità żieda jew tnaqqis fil-lista ta' kondizzjonijiet li abbonati ma' testijiet ġenetiċi. Jekk ifett li l-awtorità tbiddel jożżid xi proċessi oħra. Hemm bżonn li aħna dawn l-affarijiet ikunu skrutinizzati ġewwa l-Parlament tagħna permezz ta' avviż legali li ma kienx qiegħed imniżżel fl-ewwel abbozz ta' liġi u dan il-Gvern aċċettaħ ukoll u aċċettajnieh b'mod unanimu fil-Kumitat tal-Abbozzi u bekk għandna liġi llum li tirregola l-proċessi tal-IVF bi protokoll li hu taħt avviż legali kull meta jiġi mibdul. L-Oppożizzjoni resqet ukoll l-emenda biex il-polar body testing li testjar li jaqbad 8.9 minn 9 kundizzjonijiet li hemm imniżla fil-protokoll b'suċċess ta' 90% isir parti mill-liġi, kif jispjega aħjar il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri. Aħna daħħalna fil-liġi dan li t-testjar ta' polar body testing li jiġi adottat anke bħala wieħed mill-proċessi prinċipali meta jkun possibbli biex tilħaq diagnożi u fej il-ġenituri kun jixtiequ li jkun hemm dan il-testjar partikolari għal vantaġġi li hu għandu. Il-Partit Nazzjonalista għalhekk assigura li permezz tal-emendi li ressa ikun hemm il-protezzjoni tal-bidu tal-ħajja umana u jsir li t-testjar kollu neċessarju. Rajna kif nistgħu ntejbu l-liġi minn dak li ressaq il-Gvern u iva għamilna sitwazzjoni fej ħajkonna anqas diffikultajiet fl-ifriżar ta' embrjuni li mhux tajbin biex jiġu implanted jew biex ikomplu il-proċess. Marija Franca Lanza, Annet News.